Il-futbol kultant iġib miegħu pika żejda, iżda fl-aħħar sigħat il-partitari tal-klabs kollha u dawk kollha dilettanti tal-futbol Malti inaqdu f'kor wieħed ta' dieqa għall-mewt ta' partitarju. Supporter belti ta' madwar 58 sena il-ħadd filgħaxija tlata qali segwi t-tim favorit tiegħu fil-mira li jaqbżu r-rekord ta' 37 partita bla telfa fil-kampjonat. B'xorta ħażina l-Valletta fil-logħba tal-bieraħ l-affarijiet ma marrux kif xtaqgħu. U wara aktar minn sena tilfu fil-kampjonat wara li ġew meluba tnejn b'xejn minn Hibernians. Kien fil-bidu tat-tieni taqsima tal-partita li fost il-partitarji Beltin għamet kommozzjoni wara li wieħed minnhom ħassu ħażin. Għall-ewwel der il-każ ma kienx wieħed serju, iżda sakemm l-ambulanza waslet ta' qali huwa mifhum li l-partitarju kien diġà mejjet. Partitarji Beltin esprimew l-adab tagħhom fuq Facebook u anke Mawa News għaliex qed jallegaw li l-forzi tal-ordni ma ħadux azzjoni immedjata u damu biex ċemplu għall-assistenza medika. Il-korp tal-pulizija qal li l-ambulanza mill-qreb ċentru tas-saħħa fil-Mosta waslet f'anqas minn nofsija. Iżda sakemm waslet l-ambulanza, il-partitarju kien diġà mejjet. Minnaħa tagħha l-MFA fil-waqt li qed tistenna l-eżitu ta' inkjesta maġisterjali qalet l-assistenza medika waslet minnu fih permezz ta' rispons tim apposta fl-Istadium Nazzjonali. Dan ma kienx l-uniku każ ta' tmiem il-ġimgħa, hekk kif anke wara l-partita tal-ġimgħa bejn Hamrun Spartans u Ormi, partitarju taħal-Ormi kellu wkoll jittieħed l-isptar b'ambulanza wara li ħassu ħażin.